L-Eks Kap Nazzjonalista Busuttil ikkundizzjona lil Adrian Delia biex miegħu jiffirma l-mozzjoni kontra Chief of Staff tal-Prim Ministru. Il-gazzetta Kulħadd żvelat li biex Busuttil jiffirma l-mozzjoni ried li l-Kap Nazzjonalista Adrian Delia jerġa' jagħmlu kelliem tal-governanza tajba. Busuttil kien tneħħa minn kelliem ta' governanza tajba wara li l-konklużjonijiet tal-inkjesta kienu pubblikati b'mod sħiħ u wrew li dak li Busuttil bena fuq kampanja elettorali ma kien xejn għajr frame politiku. Il-Kulħadd qalet li Adrian Delia ma setax jilqa' din il-kundizzjoni għax kien diġà ċeda wisq u b'riżultat tek Busuttil għażel li ma jiffirmax il-mozzjoni li saret primarjament fuq talba u insistenza tiegħu. Iżda Busuttil poġġa din il-kundizzjoni wara li kien ċar li l-mozzjoni ma kinitx se ġġib il-firma tal-grupp parlamentari kollu għaliex kien hemm deputati parlamentari li lanqas biss qablu jekk il-mozzjoni għandix issir. Hawnhekk Delia propona kompromess li jiffirmaw hu, Busuttil u Jason Azzopardi. Iżda Busuttil irid jagħmel dan b'kundizzjoni u għalhekk baqgħu ma qablux. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.